Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Fil-marġini tal-laqgħa tal-Kabinett tal-Ministri dwar il-volontarjat, il-Prim Ministru Robert Abela żar ir-residenti u l-ħaddiema fid-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi. Milquh mid-Direttur ta' Residenza Father Martin Mikallef, il-Prim Ministru ingħata merħba sabiħa b'residenti f'Sala San Pawl fejn semgħu minn għandhom l-esperjenzi varji f'din id-dar. U żar ukoll il-Kamra tal-Mużika, kamra speċjalizzata biex ir-residenti ikollhom sezzjonijiet tal-mużika b'mod individwali jew fi gruppi li sservjhom ta' terapija. Fil-Kappella ta' Residenza, il-Prim Ministru żar l-esibizzjoni ta' Dum Michelat Soppardi, il-fundatur ta' din id-dar. Hawnhekk seta' jaraw ukoll ix-xogħlijiet li għaddejjin fuq appartament bl-isem ta' Anġlu Kustodju, appartament li se jkun qed jilqa' aktar residenti fid-dar. Iż-żjara intemmet bil-Prim Ministru jiffirma l-ktieb tal-viżaturi tad-Dar tal-Providenza. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli.